Dan huwa Tony Micallef li jagħti merħba u jsellem l-semmija ta' dana il-programm ta' dan l-istazzjon, il-programm Mill-Għanja tal-Poplu. U nixtieq mill-ewwel nirringrazzja lil dawk is-semmija li tawna feedback ta' sew pożittiv dwar dana il-festival. Nixtieq mill-qalb inroddilkom ħajr anke f'isem il-YTC li tant qegħdin jgħinuni biex inkun nista' intella dana il-programm. Programm li incidentalment jinstab ukoll fuq il-website tal-YTC, il-linkjat fuq Facebook, l-edizzjonijiet ta' dana il-programm wara li jkunu xandru għall-ewwel darba qegħdin jittellaw u jibqgħu hemmhekk fuq il-website kif għadna tal-YTC qegħdin fuq Facebook u qegħdin ukoll fuq YouTube. Għandkom opportunità speċjalment dawk is-semmija li huma il-bot ħafna mill-Gżejjer Maltin u għandhom għall-album il-kanzunetta Maltija. Nirringrazzjawkom anka tal-kummenti tagħkom. U kien hemm min talabni li nagħti l-indirizz elettroniku tiegħi. Tony Micallef kelma waħda @gmail.com. Tony Micallef @gmail.com. X'namlu ħan nibdew għax 30 minuta malajr jgħaddu u ħanibdew bil-kanzunetta li oriġinarjament kienet ħadet sem fl-edizzjoni tal-Festival Mill-Għanja tal-Poplu fis-sena 1993. Dik is-sena kienet tkantat mill-kantanta illum preżentatriċi ta' programmi televiżivi Antonella, id-diska li kien jisima tal-Gen Men, għandha kliem ta' Martin Attart u anke l-mużika fil-fatt hija ta' Martin Attart. Imbagħad meta il-YTC bdew joħorġu fit-93 kienet għadha rekordjata fuq kazett u għandha dak ir-recording jiena qiegħed għandi hawnhekk. Però mbagħad fl-1995 il-YTC bdew joħorġu is-CDs u s-sena ta' wara fl-1996 ħarġet il-CD li kien jisima Suċċessi Mill-Għanja tal-Poplu. Kompilazzjoni ta' diversi suċċessi mill-festivals imgħoddija li fosthom kien hemm dina il-verżjoni tal-Gen Men. Iżda x'ġara il-kantanta Antonella irrekordjat di l-kanzunetta mal-kantant, aktar milli kantant, preżentatur tar-radju u televiżjoni, il-popolari John Bundy. U llum ser insemmalkom il-recording li ħareġ kif għadna fl-1996 mela Antonella flimkien ma' John Bundy, kliem u mużika ta' Martin Attart tal-Gen Men. Id-temp ikun b'nazzi u tal-ġen. Kull filgħodu bil-kemm tkun qed tammen, tmur tiftaħ ir-radju ħadd isma' x'jgħid it-temp. Jgħidlek li b'nazzi meta mbagħad jiġi l-maltemp, jom tella riq qawwi meta żiffa ma jkunx hemm. Titla' fuq tal-linja xi ritratt tara stampat fost relikwi ta' artisti, il-kliem in God we trust. Jekk il-bass tkun mimlija u inti prova tieħu ċans, tisma' driver jgħid Matlekx bil-Malti li fuq l-abras. Gen Men, veru tal-Gen Men, dinja tal-Gen Men, pajjiż tal-ġen. Morru nieħdu baż Wara jum ta' ħidma jew jum ta' qas. u l-koll ferħana Tismana inkantaw tal-ġen, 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 tal-ġen. Tara ġuventur jarmawlek xi karozza, jibdlula l-erba' roti, il-maggerdu kol-bozza. Waħlula 12 speaker ħalli tarxu l-ġerin, ireħħula is-silencer biex iddamdmu kull imkien. Tisma' it-tfajliet jiftakru fuq l-erus, kemm għandu wiċċu ħelu, fil-banka m'għandu flus. Biex imbagħad kif jiżżewġu tibda tisma' id-gergir, għax meta nixjieħu mal-arja di it-ferfir. Gen Men, veru
dinja tal-ġemel, pajjiż tal-ġem. Forsi lejla Immorru nieħdu baż wara jum ta' ħidma jew jum ta' qas. kol ferħana smana inkantaw tal-ġem, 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 tal-ġemel, veru tal-ġemel, dinja tal-ġemel, pajjiż tal-ġem, tal-ġemel, veru tal-ġemel, dinja tal-ġemel, pajjiż tal-ġem. John Bandi Antonella l-ewwel recording ħareġ 20 sena ilu fl-1993 se naqbdu mal-preżentaturi u personalitajiet tat televiżjoni. Għandna lil Abigail Mallija kienet għadha daqsxejn ta' teenager, illum produttriċi u direttriċi ta' programmi televiżivi. 15 kliem u mużika Walter Micallef 1995. ħatma jifhem imħabbitna wa kemm jgħidu l-għadna żgħar, kull ma tmur titqawwa ma tistax tkun flaxija qabel norqod naħseb dwarek, nitlob tul il-lejl noħlom bik, moħbi taħt l-imħadda ritratt tiegħek, sabiex insibek ħdejja xirrik. Ħadd ma jifhem imħabbitna wa kemm jgħidu l-għandna żgħar, kull ma tkun titqawwa u ma tistax tkun aħjar. Tar marri kursi ta' studju, marrit nabbeż għamijiet, kull marrit bħalissa nkunu, jiena u inti kien bix-xita lila niżla l-ħin kollu, mingħajr ma taf iż-żonna mifrudi, mal-ġiġim ta' panza bej żelleġ ismek, premġi qlubi vleġġa maqudin, premġi qlubi vleġġa maqudin, premġi qlubi vleġġa maqudin. Il-vuċi ta' Abigail Mallija kif għadna mis-sena 1995 kliem u mużika ta' Walter Micallef. Walter Micallef sinonimu prodott tal-għanja tal-poplu, talent verament partikolari. Jien ma naħsibx li huwa għalih Walter, inħobb nirreferi għalih bħala Bob Dylan ta' Malta, imma għandu karatteristiċi partikolari dana il-kantant li tant u tant ilu juhu sem fil-festival l-għanja tal-poplu u kienem każijiet iktar minn darba niftakar fit-92 kien rebaħ permezz tal-kanzunetta iż-żmien fl-94 kien rebħu wkoll in-nofsinhar nittama li dawna id-diski nkun nista
anka insemmaħħonkom f'edizzjonijiet oħrajn tal-dan il-programm Mill-Għanja tal-Poplu. Illum ser noħodkom għas-sena 2003, 10 snin ilu. Walter Micallef kien ipparteċipa f'dana il-festival kanzunetta, klim u mużika tiegħu stess bl-isem tal-kanzunetta ċanfira. Il-vuċi tal-kantant bravissimu Malti, wieħed mill-favoriti tiegħi da, Walter Micallef. Tony Micallef @gmail.com. Ilna nkaxkru saqajna u qed naħsdu dak illi żrajna, xettilna l-uċuħ isna konna bil-ġuħ biex imbagħad lanqas biskas ma tajna. Illum ngħidu il-mistħija, naraw kif naħarbu mill-ħtija, fejn konna qegħdin meta kienu mqarbin u tħakknilhom flok ħadu ċanfira. Sta wara kulħadd taref x'in jeħtieġ lissom lura id-dmuħ. Il-prezzu kbiru qares kemm tal-ġisem kif tar-ruħ. U tajnihom dak kollu l-ridu u aktar ma ħadu ma żidu. Ridna jkunu aħjar sew jekk konja jew fqar u llum ħadd ma jarafu lidu. U kibru bi ftit ix-xiblina, sbieħ kif darhom żda bħal kina, jitkissru biċċiet, isiru biss tifkiriet, jew xi għodda f'xi id mhix ħanina. Sta wara kulħadd taref x'in jeħtieġ lissom lura id-dmuħ. Il-prezzu kbiru qares kemm tal-ġisem kif tar-ruħ. Sta wara kulħadd taref x'in jeħtieġ lissom lura id-dmuħ. Il-prezzu kbiru qares kemm tal-ġisem kif tar-ruħ. Dit-triq illi qbadna żbaljata, hemm bżonn illi tiġi rranġata. Ma nkunux imxamrin għaliex issa u l-ħin biex din l-għanja ma tibqax stunata. Ma nkunux imxamrin għaliex issa u l-ħin biex din l-għanja ma tibqax stunata. Walter Micallef, kull diska li joħroġ fihom messaġġ, interpretazzjoni tassew partikolari, vuċi verament mill-isbaħ. Hemmhekk smajna il-kanzunetta ċanfira mill-Festival L-Għanja tal-Poplu tas-sena 2003. Qegħdin tisimgħu il-programm Mill-Għanja tal-Poplu. Dan huwa ir-Raba Programm, nittama li qegħdin tieħdu pjaċir tisimgħu dawna id-diski, forsi qegħdin iġġeddu t-tifkiriet. Naf li hemm semmija li qegħdin jisimgħuhom għall-ewwel darba, speċjalment meta ndoqqu xi diska li toħodna għall-ewwel edizzjonijiet ta' dana il-festival. Allura wieħed iktar jieħu pjaċir. Anke aħna nieħdu pjaċir li qegħdin nerġgħu nagħtu nifs ġdid lil dawna il-kanzunetti. Xi ħaġa li fil-Gżejjer Maltin personalment inħoss li hija nieqsa. Ma tantx napprezzaw l-eruq, ma tantx napprezzaw il-kantanti pionieri tal-kanzunetta Maltija. Jekk naraw programmi televiżivi viċin tagħna u stazzjonijiet Taljani, anke stazzjonijiet nazzjonali Taljani, kemm jagħtu importanza lit-talent ġdid.
Għaliex le importanti li nagħtu importanza lit-talent ġdid, imma importanti wkoll li napprezzaw lil dawk li kienu fil-bidunet li tant batew ma kellhomx il-mezzi kemm tekniċi u iktar mezzi finanzjarji biex jixprunaw il-kanzunetta Maltija, imma qatt ma qataw qalbhom. Kif wara kollox għamel minn dejjem il-YTC u għadu jagħmel u jibqa' jagħmel żgur għal ġid tal-kanzunetta Maltija. Se mmorru għas-sena 1997. Il-kantant Enzo Guzman, kantant li appartu li kantant kif tafu m'hemmx għalfej preżentatur tar-radju kellu programmi fuq it-televiżjoni, ex kollega tiegħi meta konna naħdmu, ex supervisor tiegħi meta konna naħdmu flimkien f'bank lokali f'Malta bosta snin ilu, ħabib ukoll tiegħi, verament kantant li għandu ħafna talenti. Enzo kien rebaħ il-Festival l-Anja tal-Poplu fl-1997. U kien rebaħ propju b'kompożizzjoni tiegħu stess li jisima it-teatru. Forsi llum meta wieħed jisma' dil-kanzunetta ma jistax japplika fit-totalità tagħha sa dak iż-żmien it-teatru kien għadu verament kif jgħid Enzo mandra sħiħa. Illum hemm kontroversji dwar jekk għandux ikun teatru mikxuf jew teatru motti, imma għall-inqas hemm xi ħaġa sura taqbel jew ma taqbilx magħha. Mela ħanisimgħu il-vuċi ta' Enzo Guzman. it-teatru li intlaqat bil-bombi tal-għadu u ġġarrab serjament. Għanna mitjarwis sabiħ, il-portħiles l-estejnieħ, radjijiet, stazzjonijiet, televisivi. Għanna l-plastik flok il-flus, tajċ kem il-ħanut lussus, ristoranti kem Maltin kif barranin. U teatru għadu waqqajlu 60 sena rmit, gvernaturi, presidenti, tant ministri kulħadd trid, kifejn ilna din il-pjaga li tfakkarna f'sminijiet, koroħ qlil u datbatija illi minnhom Malta d-dit, dal-waqt jibda seklu ieħor u teatru Cable TV, compact discs ta' dafu din, karozzi ġodda, ħirġa bħal pastizzi. Dal-pajjiż ta' sew modern, lesti biddel anki l-gvern, biex jakkwista li jixraqlu jew jixtieq. U teatru għadu waqqajlu 60 sena rnit, gvernaturi, presidenti, tant ministri kulħadd trid, kifej inna din il-pjaga li tfakkarna f'sminijiet, ħorox qlil u tatbatija illi minnhom Malta d-dit, dal-waqt jibda seklu ieħor u teatru għadu rmit. Newħ majestus u sejħulu rjali, il-lumar min maħjel tal-majjani, istidinkom il-kol biex tamlu bħali u titolbu l-min jitmanda biex jibni. Orru jitolbu l-min jitmanda biex jibni. Orru oħorbu l-min jitmanda biex jibni. U teatru għadu waqqajlu 60 sena rmit, petrol, diesel, welfa ġoħranki tal-bniedem ħnisrijiet, l-aqwa li kulħadd jipparkja xarabibna mill-anjiet, tas-soprani u tat-tenuri li baxxew tant innanniet, flok l-artisti u ballerini hemm karozzi u vannijiet.
dal-waqt jibda seklu ieħor u t-teatru Waħda fil-fema tiegħi mill-iktar diski oriġinali li qatt irrekordja il-kantant bravissimo Malti Enzo Guzman di kienet kompożizzjoni tal-istess Enzo mis-sena 1997. Ħaniġu għall-edizzjoni, għall-aħħar edizzjoni ta' dana il-Festival l-Anja tal-Poplu. L-edizzjoni tas-sena 2013 dina is-sena stess. Kienem kantanta żagħżugħa li tant għandha preżenza fuq il-palk, tant għandha futur dina il-kantanta Estelle Fenek Imbroll ġieli kelli opportunità anka segwejta f'lokalitajiet oħrajn. Imma din is-sena kien tassew jistħoq tieħu anka il-premju tal-kanzunetta bħala il-kanzunetta li għandha l-aħjar tema soċjali. Titratta ħafna dwar problema realistika ħafna. L-aktar li toħossuha però mhux biss it-tfal u żgħar. Nerġa' ngħid, mhux biss. Oqgħodu attenti jekk forsi għadkom qatt ma smajtu din il-kanzunetta għall-kliem ta' din il-kanzunetta li huma ta' Paul Attart, il-mużika hija ta' Mark Xikluna, il-vuċi impeccabbli ta' Estelle Fenek Imbroll. Bil-kem noħroġ dejjem ġewwa u fiskitni tħaddet sewwa ġismi bħal paralizzat ħajti barra vaporat jiċċaqalqu bis-sidejja xi kultant il-bub tajnija komplament sinjal ta' ħajja ma hemm xejn Trik parti għal-ħajjat Leni ma jinsimat Ġismin bidin sar ħadid Evolviv ta' bnidem ġdid Mana kien mekanizzat Moħim qabbat is-setjat Hawnhekk waħdi f'dan iskiet Id nistenna tweġi fejn inħadnek miegħi xorta nħoss l-intimità illum tafni minn fuq s'isfel wara l-anoni minta sirna fala solitarja tlifna anke sens tal-ħin f'din ir-realtà virtwali sirna parti minn xurxin xejn ma baqa personali għax kulħadd sar jagħmel bħali m'hemm fejn xejn bis-sens naf li xorta nsib il-wens u jekk titla' mal-welċax imma tieħor tinkwetax riskju aktar kalkulat m'hemm fejn inkun taħat wadi żgur ma nispiċċax għalkemm wiċċa ma narax nibqa' nfittex u insib ma dawn l-stranġier ħabib m'hemmx fejn inħadnek miegħi xorta nħoss l-intimità illum tafni minn fuq s'isfel wara l-anonimità sirna fala solitarja tlifna anke sens tal-ħin f'din ir-realtà virtwali sirna parti minn xurxin kif sinqum minn fuq dan siġu hekk bis naf inkun fil-ċin
Ek bis naf nissoċjalità sijata u tim l-iskrin. Fuq il-pjanu kenna l-Joseph Asha, kitarra akwistika Luke Grek, kliem ta' Paul Attard, kompożizzjoni ta' Mark Xikluna mill-Festival Mill-Għanja tal-Poplu tas-sena 2013, id-diska rebbieħa tal-aħjar tema soċjali. Il-kantanta Estelle Fenekenbrol nittama li Estelle tina ħafna u ħafna aktar recordings fil-ġejjeni għaliex hija kantanta b'vuċi partikolari, hija kantanta b'emozzjoni fil-vuċi tagħha smajni hemmhekk mingħajr ħafna akkumpanjament ħlif kif għadna il-pjano anka fil-sottofont ftit kitarra akwistika verament ħarġet isbuħija tal-vuċi ta' Estelle. Eżis semmija wasanna fit-tmiem ta' edizzjoni oħra tal-programm Mill-Għanja tal-Poplu. Bħalma bdejt nixtieq nrod ħajr lil dawk il-bosta semmija li qegħdin isegwu dana il-programm. Nixtieq nroddilkom ħajr tal-kummenti tagħkom kemm il-kummenti li qegħdin tiktbu intom anka fuq Facebook u anka fuq is-sites tal-YTC fejn dawn il-programmi qegħdin jittellaw bil-mod wieħed wara l-ieħor kif tlabtuni ħanerġa' nirrepeti l-indirizz elettroniku tiegħi personali Tony Micallef kelma waħda tonymicallef@gmail.com. Sakemm jekk Alla jrid dejjem nerġgħu niltaqgħu bħallum ġimgħa, intemmu b'kanzunetta meħuda mill-Festival Mill-Għanja tal-Poplu tas-sena 2012. Kliem ta' Paul Kalluż fil-waqt li l-mużika hija ta' Conrad Briffa, adattata ħafna għażminijiet tas-sajf b'mod speċjali meta il-festi Maltin u Għawċin ikunu fl-aqwa tagħhom il-vuċi ta' Marija Karabott kemm aħna kbar. Tony Micallef isellmilkom u jixtieqilkom is-saħħa u smigħ it-tajjeb. Għal-ġimgħa d-dieħla. In-nar tal-artula